Franco De Bono saħaq ħafna dwar l ħtieġa fuq liġi li tirregola il-finanzjamenti tal-partiti politiċi. Is-sibt filodu, Franco De Bono resta il-Parlament mozzjoni privata fuq il-finanzjamenti tal-partiti politiċi li flimkien magħha hemm ukoll abbozz ta' liġi fuq l-istess suġġett. Franco Debono Bono għalli ħassu fid dmilli prezenta din il-mozzjoni privata għax il-liġi fuq il-finanzjamenti tal-partiti politiċi hija fundamentali għad-demokrazija u biex tikxef ċertu klikek u ġbiki ta' nis li għaddu d-demokrazija. F'intervisti li kellu fl-ħar Debono De Bono għalli kini prezenta dan l bosta liġi l-Prim-ministru madwar sena ilu. Iżda baqa ma sar u din il-liġi tħalliet fuq li xkaffa minn keja li kien il-Prim-ministru Lorenz Gonzi stess li qabbat lil Franco De biex ifassal din il-liġi. Fi Franco De meta kienet jaħdem fuq din il-liġi, sab l-ostakli kollha maġinabli. s is fil filgħodu meta preżenta din il-mozzjoni fl mal-abbozz ta' liġi, Franco De Bono qal li minn li l-Prim-ministru wijat li l-pajjiż ser ikollu liġi dwar il-finanzjament tal-partiti fl-ewwel ta- tas-sena li għaddiet, baqa' ma sar xejn. huwa din il-mozzjoni privata fl mal-abbozz tal-iġi għal tad demokrazija ta' pajjiżna.